Il-kandidata għal kariga ta' President tal-Partit Laburista, Norma Saliba, għamlet żjara fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fejn ġiet milquha mill-kap eżekuttiv tal-partit Leonid Mikej kif ukoll mill-President attwali Laburista Ramon Attard fejn magħhom tkellmet dwar l-operat tal-istess kwartieri u ħtieġa li l-partit jorganizza ruħu biex ikun ippreparat għall-isfidi elettorali li ġejjin. Saliba tenniet li l-Partit Laburista għandu jsaħħaħ il-mezzi tax-xandir u l-istrutturi tiegħu qabel l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Aktar minn hekk, jisaħqet kemm importanti li r-rwol li jwettqu l-20 ta' volontiera fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u fl-attivitajiet tal-partit, waqt li sostniet kemm xogħolhom għandu jiġi aktar apprezzat. Flimkien ma' Tartu Mikej, Saliba tkellmet dwar l-importanza li jissaħħu l-kumitati lokali u distrettwali u l-bżonn li r-rwol tal-kumitati jiġi aġġornat għaż-żminijiet tal-lum. Sa dan it-tant dwar il-ferat tal-partit, ġiet diskussa l-ħtieġa li l-ħidma tagħhom tkun aktar ikkoordinata fil-waqt li għandhom jingħataw ir-ruoli aktar ċentrali fit-tfassil tal-politika tal-partit. Magħhom iddiskutejt l-operat taċ-ċentru f'dak li għandu x'jaqsam ma' ħidma tal-Partit Laburista. Fil-fatt magħhom iddiskutejt ukoll xi tibdiliet li nixtieq nara għaliex waħda mill-prijoritajiet jekk nagħta fiduċja mid-delegati u ninħata l-President tal-Partit Laburista hija illi insaħħu l-istrutturi interni tal-Partit Laburista f'dak li għandu x'jaqsam ma' customer care, f'dak li għandu x'jaqsam ma' organizzazzjoni ta' attivitajiet u anke il-medja tal-Partit Laburista. Apparti minn hekk hemm xogħol xi jsir mal-kumitati lokali, distrettwali u affarijiet oħrajn illi jekk jiena niġi eletta nixtieq li nifoka fuqhom ħalli il-Partit Laburista jkun imħejji kif suppost għall-elezzjoni ġenerali li jmiss. Matul it-taħdidiet li kellha, Saliba referit ukoll għal preparamenti li għaddejjin bħalissa hekk kif fit-tmiem din il-ġimgħa se tkun qed titlaq għal konferenza ġenerali li matula id-delegati tal-partit se jkunu qed jivvutaw biex jeleġġu l-membri l-ġodda fl-amministrazzjoni tal-Partit Laburista.